Mioja il-mejda. Il-mejda tal-parijiet. Għajjen tejmet. Nafu, konsidra. Ċet konsidraw ma nafx kif ħatirbaħu li dar-round għax hawn Joseph Muscat eżatt quddiem. Iwa, nilawlek bil-pedina tal-muħija. ċe, għamil għandek Għandi l-Lorenz Gonzi. Għadek musse jirbaħ l-Joseph fi sbuħija Lorenz Gonzi ma mitietek li sbaħ fit-tini għal Joseph. Tajt il-ġoxxu, ma kiena naħseb li Lorenz Gonzi huwa ħafna sbaħ minn takom. No, għandu għanneb mu Joseph. Għandu xjuħu, ma tal għandu għanneb sinċira. Għamil ma ma tajt li Gonzi mux vera għandu għanneb sinċira, tex kemmu għalli. Ġoxxu, ma għanna pjaċi, tibqaw xtajdu li Lorenz Gonzi. Għalfejn? Għax dak u bniedem vera sieħ taħt muħxa laburist ignorant bħal takom, dak raġel sinċir. Sinċir, għandu xa 500 euro paga fil-ġima? Sinċir. Ma għana xtajem l-istess, affarijiet l-istess. Ix-xogħol ta' Gonzi dejjem jinkweta ma' xogħol ta' xi laburist bħal takom. No, il-papa għalli mux vera jinkweta, Gonzi. Ewek, għalek, ġoġ missirek, insomma, ta' ninteja missirek, jek ma nirbaħx fil-buħija, nirbaħlu li Lorenz Gonzi għandu paga ikbar minn Muscat, tibu law. No, s-mak mux fer, votajt. Għafet għazzaw. Għajt mux għanet faw mal-bqina tal-mat biex jifottiju li kollu, mela mux lek. Jeni mis. Eja, mela għandek. Illa faj isparta, rajt. Jena nġafu poliċi Orlando. Għaxa, messer baħla, daċ kem saruħ bibdat ngħidejja fl-imkien. Ma naħsibha ta' Ma taħseba minn l-laburisti jaħsbu. Kieku taħsbu jkun naħtu għal-elezzjoni xkun waħed. Il-nuċċari, għaxej ma jistandu il-nuċċari u JPO mandux nuċċari. Għaxgħurri mandux u mnalla mandux, tipola. Imnalla mandux, għax kiku għandu jittappandu kull darba li jibki. Għanġommu għawara jimussa għatta. Xinma ma taħt li JPO, jessami ħafna ġita li jina progressivi. Għaka ma għandek fajt mo. Għax il-kutindieti u jisam fil-lob tal-pajiz iż-żhra. Għadhom għaddejjien. U nixtimu jina għaxej kif kienet. Meċet jgħamil sport. Ma nafri ma xa sport nazjonalistu. Sport nazjonalisti poċiex. Tipo cycling. Cycling huwa nazjonalist. Huwa cycling huwa sport li tista' tmur qudiem biss ma tistax taqdem f'lura u l-istess aħna nazzjonalisti naqtfu l-qudiem biss. U allura sport laboristifiku. Volleyball. Aha. Għaxan tkun il-laboristi għadab bħal-volleyball moħħkom biex titfaw il-marru l-naħa l-oħra għadbu għalkom. Għalhekk il-volleyball huwa sport tiegħu kull laburist. Sen kodni għalija li wara l-elezzjoni tal-MP il-judo huwa sport laborist. Għax mekniko f'dik l-elezzjoni. Ajma! Ajma fil-retina!